Insellimlek Amy, bħalissa ninsab hawnhekk fil-lokalità ta' San Ġiljan. F'din il-lokalità ta' San Ġiljan ma nġabrux 4,944 vot minn 11,184 vot. Dan ifisser żieda ta' 6.7% aktar miġbura mill-aħħar elezzjoni lokali fl-2012. Ġewwa San Ġiljan minn 14 il-kandidat insibu 9 kandidati għal Partit Nazzjonalista, 4 kandidati għal Partit Laburista u kandidat għall Alternattiva Demokratika. Id-9 kandidati tal-Partit Nazzjonalista huma Albert Buttigieg, Dalli Guido, Dimek Portelli Rita, Guder Karl, Greg Anthony, Mula Clayton Luke, Said Francis, Xikluna Richard u Tanti Gregoraci Clayton. L-4 kandidati tal-Partit Laburista huma Aġuż John, Ellul Adrian, Olivia Joseph u Sultana Martin. U l-kandidat tal-Alternattiva Demokratika huwa Karwana Giulio. Bil-ħarsa lejn l-14 il-kandidat jiena Sala Spitieri intemm dan il-kollegament minn ġewwa San Ġiljan.